Ir-rata ta' ċaħda materjali u soċjali tinsab fost l-inqas livelli li qatt ġew irreġistrati f'pajjiżna. Innota dan b'sodisfazzjoni l-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, b'kuntrast kbir mal-istess ċifri ta' 10 snin ilu, imkejla b'metodoloġija inqas jibsa. L-aħħar rapport tal-Eurostat jinnota li persuna minn kull 10 f'pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea ma jaffordjax jiekol ħaxix laħam jew ħut kull jumejn. Is-sitwazzjoni f'Malta li qiegħa l-medja tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea rat titjib mill-2013 lil hawn, meta dak iż-żmien persuna minn kull 6 ma kienx taffordja tal-iekla. Fl-2023 persuni li jaqgħu f'din il-kategorija f'pajjiżna ammontaw għal 9.4%. Fl-2013 u fl-2014 abbażi tas-sitwazzjoni fl-2012 u l-2013 kellna l-olarati għatti reġistrati li kienu ta' bejn 15.3% u 15.5%. L-aħħar ċifri pubblikati tal-NSO juru li r-rata ta' ċaħda materjali u soċjali severa naqset minn 4.9% fl-2022 għal 4.1% sena wara, tnaqqis ta' 3517 persuna. Din il-inqas rata reġistrata mill-2017 il-hawn. Fl-2013 bkejl inqas jibes minn tal-lum kellna 10.6% f'ċaħda materjali severa, jew kważi it-triplu tal-lum. Anke r-rata ta' ċaħda materjali u soċjali niżlet minn 9.6% fl-2022 għal 9.2% fl-2023 biex bekk din il-inqas rata mill-2019 il-hawn. Dan it-tnaqqis fiċ-ċaħda materjali u soċjali kien irreġistrat li żjed fost l-anzjani u fost il-ħaddiema. Fl-2013 kellna kważi 20% tal-popolazzjoni f'ċaħda materjali, jew aktar mid-doppju tal-lum. B'reazzjoni għal dan il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon innota l-bżonn ta' aktar tisħiħ fejn tidħol il-politika soċjali tal-Gvern, speċjalment fi żmien fejn l-inflazzjoni kompli tħalli l-pressjonijiet tagħha fuq il-familji, l-aktar dawk fil-faxxa t'isfel. Il-Ministru Falzon tenna li għal din ir-raġuni minn barra li l-Gvern baqa' jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija u l-qumuħ ċereali li l-aħħar tal-2022 beda jitħallas benefiċċju ġdid. Maħsub biex familji u persuni bidħul baxx jew medju ikunu jistgħu ilaħqu aktar mal-effetti tal-inflazzjoni u temm jgħid li qed jissaħħu l-benefiċċji soċjali filwaqt li jikbru thresholds għal dawk il-familji u l-individwi li jieħdu l-benefiċċju addizzjonali tal-kola. Fl-istess waqt ġie implementat il-ftehim mal-istabilità tal-aktar oġġetti essenzjali li qed jgħinu wkoll biex ikun hemm roħs fuq madwar 450 prodott tal-ikel.